Fidi u tradizzjoni. Żewġ kelmiet li bl-aħjar mod jirrappreżentaw il-ġimgħa mqazza f'pajjiżna. Diversi wirijiet artistiċi żewqu l-irħula tagħna, filwaqt li kull parroċċa tmexxi l-purċissjonijiet tagħha f'kull komunità. Huma bosta dawk laqdiet li jikkontribwixxu għal din l-atmosfera unika. Permezz tal-pageants li jorganizzaw, dawn jagħtu rappreżentazzjoni ħajja tal-kult tal-ġimgħa mqazza. Wieħed ma jistax ma jsemmix laqda kultura Warmar Marija Annunzjata ta' Ħaltarxien li ser tkun qed iżomm l-appuntament annwali tagħha bil-pageant li tirrappreżenta l-aħħar momenti tal-ħajja, il-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. B'aktar minn 380 personaġġ bibliku u b'annimali domestiċi, din il-pageant tkun ta' attrazzjoni għal eluf ta' nies. Il-pageant li se tieħu forma ta' mixja ser issir nhar is-Sibt 12 ta' April u tibda fis-7 ta' filgħaxija mill-Knisja Parrokjali ta' Ħaltarxien. Għaqda oħra li bil-mod il-mod qed tibni r-reputazzjoni tagħha hija dik tal-Imtarfa Drama Group. Għalkemm il-pageant fl-Imtarfa bdiet tittella f'dawn l-aħħar snin, ċertament li t-talent f'dan ir-raħal ma jonqos. Għaldaqstant jekk qegħdin tfittxu post alternattiv fejn issegwu rappreżentazzjoni ħajja tal-Passjoni ta' Kristu, il-pageant imtella mill-Imtarfa Drama Group żgur li mhux se tiddiżappuntakom. Din ser issir nhar it-tnejn, it-tlieta u l-erba' li ġejjin mit-8 ta' filgħaxija l quddiem fil-Pjazza tal-Imtarfa. Lil hemm il-pageant tradizzjonali, is-Soċjetà Mużikali Trinità Qaddisa fil-Marsa ser tkun qed ittella t-tielet edizzjoni ta' kunċert ta' mużika sagra Pje Ġesu. Il-banda Trinità Qaddisa ser teżegwixxi siltiet ta' mużika sagra f'ambjent marbut mat-tema tal-Passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu fil-Knisja Parrokjali tas Santissima Trinità fil-Marsa.